Pressjoni qawwija mill-Kunsill Lokali Nazzjonalista ta' Ħalbalzan ħallit il-frott hekk kif l-awtoritajiet ħabbru li triq il-wied f'Ħalbalzan se tkun qed tinbena mill-ġdid. Din it-triq meqjusa minn ħafna bħala waħda mill-ar toroq f'Malta ilha dawn l-aħħar snin tqanqal appelli kontinwi mill-Kunsill Lokali ta' Ħalbalzan biex din issir. Dwar il-bini mill-ġdid ta' din it-triq tkellimna mas-Sindku ta' Ħalbalzan Ian Spiteri. Min jiftakar triq qabel ma saret il-proġett tal-Flood Relief jiftakar li hawnhekk in-nies residenti ġodin id-dar ġodin it-triq kienu priġuniera. Priġuniera fejn għax ma kull qatra ma kienet tagħmel tax-xita kienu jerqu mhux biss bl-ilma imma anke bid-dranaġġ. Hawnhekk il-pedamenti u anke l-infrastruttura ta' dranaġġ eċetera huwa kollu ħażin, hemm katusi b'dikjarar katusi imkisrin u allura it-triq ridet tkun ovvjament maqluha mill-pedamenti tagħha. Is-Sindku Ian Spiteri qalilna li l-ispiża għal din it-triq hija waħda eżorbitanti. Għal daqstant, is-soluzzjoni kienet li ssir pressjoni fuq il-Gvern ċentrali biex din issir. Sfortunatament, parti mill-proġett se jinkludi tneħħija ta' żewġ siġriet bl-iskop li triq titwessa sabiex apparti żewġ karreġġjati għal karozzi ikunu jistgħu jsiru żewġ bankini, waħda fuq kull naħa. F'parti ta' triq fejn bħalissa m'hemmx bankini periklu għal għexieren ta' persuni li jkollhom jitkaħħlu mal-ħajt biex ma jintlaqtux mill-karozzi li jkunu għaddejjin. Kif qed isuqu hemmhekk hija triq ta' karreġġata ta' żewġ karozzi u n-nies idu jissikkaw jafsu mal-ħajt hemmhekk l-anzjani l-atfal jiġu l-mużew warajk li ta' kuljum jitrejqu minn ġoddi it-triq ma jistgħu jgħaddu b'mod sigur. Bankini m'hemmx, jien bħala Sindku kontressat żewġ applikazzjoni mal-Transport Malta biex isiru bankini, sir bankina fuq in-naħa li qed taraw. Ir-risposta tagħhom dejjem kienet le bankina ta' 1.2 meters li titlob il-liġi ma sax issir minħabba li s-siġar qegħdin fin-nofs. Għaldaqstant, is-siġar ħajtneħħu meta mhux se jinqatlu, se jiġu transportati f'żewġ żoni oħra li ġa sibnilhom il-post tagħhom mhux f'kapriċċ imma b'sigurtà assoluta għar-residenti ta' din ir-raħal. Ian Spiteri qalilna li s-siġar li se jinqalgħu minn din il-parti tat triq se jkunu qed jiġu mħawla mill-ġdid f'Ħalbalzan stess, waqt li l-Kunsill Lokali se jkompli jiżviluppa Green Initiatives għal din il-lokalità.